Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ra l-fiduċja tal-poplu fih tiżdied b'7% mill-aħħar servej illi sar ix-xahar li għadda minn Malta Today. Is-servej juri wkoll sinjali pożittivi u inkoraġġanti għall-Partit Nazzjonalista tant li dan żied il-popolarità tiegħu b'9% oħra. Dan ifisser li f'xahar wieħed biss il-Partit Nazzjonalista rkupra 25,000 vot. Min-naħa l-oħra l-istess servej jgħid li Joseph Muscat f'temp ta' xahar tilef aktar minn 3% tal-fiduċja tal-poplu Malti, filwaqt li l-Partit Demokratiku ma rnexxielu jirbaħ l-ebda kredibilità minkejja l-attakki kontinwi fuq il-Partit Nazzjonalista matul dan ix-xahar. Dan is-servej qed juri biċ-ċar li l-poplu qed jifhem dejjem aktar il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista u tal-kap tiegħu Adrian Delija. Is-servej jasal ukoll ftit jiem wara tmiem b'suċċess tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista illi kellu parteċipazzjoni qawwija taż-żgħażagħ u messaġġ qawwi ta' viżjoni u tiġdid, kif ukoll maratona ġbir ta' fondi li kienet rekord għax-xahar ta' Diċembru u weluq tas-sena li fiha l-Partit Nazzjonalista kellu l-aqwa rekord ta' tesserati ġodda fl-aħħar 13-il sena.